Is-soluzzjoni tal-Gvern Laburista l-kriżi tal-enerġija hi li jikri generators temporani li jinnizzu u li se jiġu jiswew lill poplu Malti Wawġi ma' 37 miljun euro. Dan kollu meta m'hemm ebda garanzija ċara li s-sajf li ġej mhux se jerġa' jinqata' d-dawl bħalma ġara s-sajf li għadda. Waqt id-diskors li għamel fl-attività politika tal-ħadd li għandha l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qal li s-soluzzjoni tal-Gvern hi biss waħda li se ġġib aktar problemi magħha u li bbażata fuq fuel li niġġess. Għalunna ħajamlu l-power station u mhux se jkun hemm problemi aktar. Għalunna ħajamlu power station li ma tniġġess tgħix kemm kienu kritikawna bħal dak li qalu l-interconnector kien niġġess. Issa f'dal ġranet insiru nafu li se jikru generators illi jaħdmu bid-diesel illi mhux biss iħamġu, mhux biss huma ħżiena, imma se nħallsu 37 miljun għalihom biex nużawhom ftit ġranet. Bernard Grech qal li wara li issa ddew ix-xhur għadna nisimgħu bi skużi għal qtuħ tad-dawl. Mhux problema ta' ġenerazzjoni għaliex il-power stations qegħdin jiġġeneraw biżejjed elettriku. Imbagħad jaddu ftit ġranet u bdew jgħidulna il-problema li x'saħnu l-cables taħt l-art għax saħan it-tarmak. Imbagħad qalulna għaliex hemm xi problema ta' distribuzzjoni għax il-cables ta' żmien l-Ingliżi. Il-verità hija waħda. Il-roadmap tagħkom kienet biex tisirqu flus il-poplu u mhux biex tkomplu tinvestu f'dan il-pajjiż. Bernard Grech spjega li kien biss il-Partit Nazzjonalista li ta' soluzzjonijiet ċari għal dan is-settur. L-aħħar li kien hemm investiment sostanzjali ta' veru u bi pjan kien l-investiment li għamilna meta konna fil-gvern meta għamilna l-interconnector. Il-Partit Nazzjonalista ilu snin jipproponi t-tieni interconnector proposta li kienet parti integrali mill-pjan fit-tul għall-enerġija li l-Partit Nazzjonalista kien ippubblika fl-2021. Il-Partit Nazzjonalista qed jappella biex pajjiżna jsaħħaħ is-sigurtà tal-provvista tal-enerġija, jikkumplimenta l-qalba l-enerġija rinnovabbli u jħaffef il-proċess biex jitnaqsu l-emissjonijiet.